Nfakkarkom eżis aħwa Maltin u għawċin, madwar Malta u għawdex, u ħanuħu l-opportunità biex nerġa nawgura lil-Maltin u l-għawċin kollha u dak kollha tisegwu Happy New Year. Nawguralkom sena mimlija ġid saħħa ena u speċjalment li intom tikbru fil-ġuħ ta'kom lejn il-mulej. Amen. Ejja nitolbu ħalli nirċivu l-kelma tal-mulej u jitolbu għalija wkoll. Jitolbu għalija wkoll. Missi Qaddis, ningrazzjawk li inti dejjem lest li tkellem il-poplu tiegħek. Speċjalment il-dawk li imilu widnejhom u qalbhom lej il-kelma tiegħek. Kellimna llum Abba Missier. U għamel il-kelma tiegħek tinfdilna qalbna, tbiddilna, titrasformana u tpoġġina, tippożizzjonana biex nirċievu dak li int għandek għalina u mwettqu dak li għandek ippreparat għalina f'din is-sena għall-glorja tiegħek Missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ħanaqraw żewġ skritturi mit-Testament il-Qadim. Alleluja. Fis-Salmi u fil-ktieb ta' Daniel. Salmi u Daniel. Thank you, Lord. Jalla il-kol kemm minnkom kelkom festi tajbin. U għaddejtu kollox bieċ il-ġid. Waħda mill-affarijiet li minn mindu bdiet din is-sena, llum ir-raba' jum ta' din is-sena ġdida, li kien f'qalbi hija il-ħsieb li għaddili ħafna f'qalbi f'dan l-4 ijiem. X'ħan għamlu differenti dis-sena? Aħna, sfortunatament aħna, mhux aħna ta' ġifieri il-bniedem huwa skjav tar-rutini. Tajjeb u hemm il-ħażin fih. Tajjeb li jkollok konsistenza sewwa, imma ħażin għax ir-rutina tista' ġġibek bla skop, bla mira u fejn tidra wis probabbli ma tbidlux. Fejn il-bnidem jidra, once li drajt, int m'intix ħadbidlu dak. Issa, mhux kollox huwa ħażin li drajt, imma hemm affarijiet li jiena u inti drajna u mhux tajjeb. Mhux qed ngħidlek għad-dnub ta'. Id-dnub kulħadd suppost li jissejjaħ Kristjan jaf li huwa ħażin. Imma anke affarijiet li mhumiex dnub, imma qed nagħmilhom għax hekk suppost, jew għax iktar minn hekk suppost, hekk drajt. Hekk drajt. Allura dik li hekk drajt toqtollok il-motivazzjoni għal aħjar, għal ikbar, għal iktar glorjus, għal iktar jiddi, għal iktar impatt. U ħafna mid-drabi mhux id-dnub li joqtlok dak imma drajt. Dak li tissejjaħ il-familjarità. Il-Kristjan li daħal fir-rutina ta' drajt jas periklu li jmut spiritualment. Jiena u inti għandna nkunu poplu li dejjem qed nimpruvja. Dejjem qed nibrilla, dejjem qed nikber u nimmatura, dejjem qed insir aħjar, dejjem qed naċċivja jew qed nakkwista aħjar. Jiena u inti għandna waqt li ningrazzja lil Mulej fejn aħna llum u għandi nirringrazzja lil Mulej ta' kull messaġġ tal-ewwel tas-sena. Infatti ma tistax takkwista dak li Alla għandu aħjar għalik jekk inti ma tafx tagħmel dan il-basic li tkun persuna ta' ringrazzjament.
Sewa? ħad pjaċir bil-post se jkun kienu oħrajn li kitbu ma ħad pjaċir bil-post tal-Altin. Dan li rajt illum li fejqal ġbarka hija li inti tista' tqum kuljum tirringrazzja lil Mulejla qom tal-ġurnata oħra. Dik tinsix tagħmilha. Tinsix tagħmilha. Imma waqt li aħna nirringrazzja l-Alla fejn aħna llum anke bħala Rivra Vlad. Anke bħala Gordon Ġommanxie. Bħala pastor, ministru tal-Alla, ibn Alla, raġel ta' mara, missier ta' familja. Thank God for where I am. Thank God for what I have. Thank God for where I am. Thank God for where I am. But I'm not satisfied. I want more. Taħsbux biss tal-flus. Infatti hawn nies li jista' jkollhom iktar flus u inqas paċi. Iktar flus u iktar u inqas tranquillità. Tajjeb li kollok iktar flus. Però jekk aħna ħanitkellem fuq dal-finanzi tal-biċċa xogħol tal-finanzi, ħafna min nies jgħixu biex ikollhom iktar flus actually. Ħafna min nies jridu promotion biex ikollhom iktar flus. Issa, ma fiha xejn li jkollok iktar flus. Ma fil-verżjoni tal-kelma jiena u inti biex ngħixu laqas għandna bżonn ħafna flus. Ma tantx niswa jiena. Mhux sena ftit, ma tantx għandi xi budget kbir għalija personali. Tifhem, ftit euros ngħaddi fil-ġimgħa, għalija personali waħdi, għax mhux qed inqis il-mara u t-tfal. Qed ngħid għalija waħdi ma tantx hemm xi budget ta' barra minn hawn biex ngħix. Tifhem? Imma jekk jiena ħanagħmel xi tip ta' mira biex ikolli iktar flus, jekk dik il-flus ħajjiswilek inqas ħin mal-mulej, inqas ħin mal-familja, inqas ħin mat-tfal, inqas ħin ta' kwalità għalik innifsek. Mela nagħmel 1000 euro iktar u nonfoq 2000 iktar mediċina tal-istress, ansjetajiet, ma naħsibx għamilt improvement. Allura l-ħsieb li beda jgħaddili dawn l-aħħar jiem hija kif ħankun aħjar din is-sena. X'ħan nagħmel fil-prattika biex il-ħażin jew l-iżbalji li għamilt matul is-sena ta' qabel, ma nerġax nagħmelhom issa. Almenu jekk irid noħroġ xi tip ta' ġid mill-iżbalji nitgħallem minnhom milli nirrepetihom. Amen? Aħna mhux kull żball huwa ħażin, kull żball xogħol żball jibqa', imma hemm żbalji li jekk titgħallem minnhom ikunu servew għalik ta' tagħlima. Mhux ta' żball biss. Allura illum dejt, mhux illum il-bieraħ, il-bieraħ klula, fuq xiex mulej ħankellimhom, fuq xiex ħankellimhom. U l-kelma li bdiet tiġi f'qalbija kellimhom kif jippożizzjonaw lilhom infushom biex ikollhom sena aħjar u sena ta' suċċess. Suċċess, kemm hawn minnkom tridu jkollkom sena aħjar mis sena l-oħra? U sena ta' suċċess. Suċċess ta' ġid. Alla jridek li jkollok is-suċċess. F'kull ma tagħmel. Suċċess fuq xogħolok, suċċess fil-ministeru tiegħek, suċċess bħala raġel ta' familja, bħala missier ta' uliedek, bħala old ta' ġenituri. Suċċess li aħna l-kelma tal-la twedna li aħna jista' jkollna suċċess f'kull ma nagħmlu. Taf li fil-Bibja qiegħda dik? Tafu li qiegħda fil-Bibja di? Għandak li ma tafux, morru ma lajremmek, morru fi ktib ta' ġazwi, morru. Just in case, as forsi, għaxina tal-lim fl-esperienza tiegħi ma nuħu xej for granted u ma nassumi xej. Go into your Bibles in the book of Joshua. Alla suċċess mhux biss li jkollok iktar finanzi, suċċess huwa li jkollok iktar ħin ta' kwalità mal-familja. Li jkollok iktar saħħa u tħallas inqas lit-tobba u lill-farmaċiji. Suċċess li jkollok li inti tista' tmur fuq is-sodda l-lejla u torqod brasek mistrieħa.
Suċċess li inti taf li jekk il-lejla torqod u għada tqum il-ġenna, taf li inti sikur qalbek hija sew qudiem il-mulej, għandek qalbek safja, m'għandekx l-anżieta kontra dak jew kontra dik. Dak suċċess. Dak suċċess. Għal darba oħra, ara ma taħsibx li Alla huwa kontra li jkollok il-flus. Jalla jkollkom, jalla kkunu kollha miljonarji. Però mhux kull minnu miljonarju huwa sinjur, hawn miljonarji li huma foqra ħafna. Amen. Halleluja. U Alla jrid f'din is-sena għaw ħafna minnkom li jilkom mill-bidu ta' twaqqif ta' din il-Knisja magħna. Mill-2006 ilkom magħna. U rajna ħafna affarijiet, rajna sabiħ, rajna kraħ, rajna aħjar, rajna qar. Grazzi mulejja dawk li jilkom magħna ħafna snin għaliex nemmen li Alla huwa Alla ta' konsistenza. Nemmel fil-konsistenza, bekk biss tista' tkabbar xitla. Ma sax toqgħod taqlaħħam il-pot kull sena. Tifhem? Imma fl-istess ħin ukoll ma rridx inkun ġast xitla sabiħa, imma rrid nagħmel inkun xitla li nagħmel frott u mill-frott li joħroġ jitilgħu xtieli oħrajn. Amen. Ħalli inti vera tagħmel impatt fil-ħajja. Li meta inti titlaq dil-ħajja bad nagħmlkom messaġġ fuq għadi. Meta titlaq minn dil-ħajja, the world will notice you left. Tifhmu? Hallelujah. Thank you, Jesus. Nixtieq fuq dan il-ħsieb nsellem il-familja kollha ta' Silvio Parnis. Għandi kif għamilt artiklu fuq Silvia Parnis, fuq il-paġna tiegħi Gordon Ġemanxe. Il-Silvia Parnis kont nafu personali. Minn mindu konna żgħar, kont għad niżagħżugħ, anka hu kien għadu żagħżugħ, kien għadu żgħir, kien daqsxejn ikbar minni. Imma nafu mal-partit tal-Labor, il-Labor li m'għandux jaqsam bl-ebda mod mal-Labor tal-lum. Labor fej il-morali kristjani kienu għadhom sodi u intatti, illum ma jxibha assolutament xejn ma dak it-tip ta' partit, il-partit tal-lum, kull rispett għal minu fil-partit tal-lum. Imma kien ħabib tiegħi u minn dejjem kien iħobb jitkellem fuq Alla. Dar raġel minn dejjem kien ħobb. Issa ma nafx x'kien jagħmel f'ħajja privata tiegħu. Perfett, m'għandix dubju li ma kienx għax ħadd mhu. Imma kien bniedem li ġenwinament iħobb in-nies u ġenwinament iħobb l-Alla. U kien bniedem li kien sidinni xi drabi fuq il-programm tiegħu m'intix waħdek. U anke kan infatti darba l-mulej kien poġġuh il-mara ma kontx għadni miż-żewġ dak iż-żmien, imma kont darba ġejt minn barra Malta, kont ngħix l-Amerika dak iż-żmien u kien hemm żmien li bdejt nisma' li Silvio Parnis għaddej minn żmien diffiċli. Minħabba saħħtu kellu xi accident u niftakar il-mulej kien poġġih fuq qalbi biex nitlob għalih. Niftakar ukoll intqajt miegħu kont intqajna d-dar, tlabna flimkien fuq Ġesu, taħajtu lill-Kristu fuq il-mejda tal-kamra Tommi, tal-kamra tal-kċina Tommi. U wara konant għajna kamel darba nitolbu naqraw mill-Bibja fl-imkien. You'll never know whom you're touching in your life. Għal-kem minn dejjem kellu qalbu miftuħ għal-mulej u minn dejjem naf affarijiet sbieħ fuq. Ovvjament bħal kulħadd kellu l-edewa tiegħu. Bħal għandu kulħadd. Imma nixtieq ngħid nagħti l-kondoljanzi jien bħala Pastor Gordon Ġemanxe lill-familja ta' Silvio Parnis, wara kollox kbirna fl-istess raħal u mir-raġidi mal xejn u konna mitħla ta' xulxin u konna mhux l-ewwel darba ntaqgħu, kont fuq il-programm tar-radio darba miegħu. Kont darba fuq il-programm tar-radio għax kien sidinni biex nagħmel testimonjanza ta' xi ħadd ta' persuna li kienet inħelset mix-xitan u fiqi. Fuq ir-radio tal-programm tiegħu. Politikant. Imma b'differenza kbira mill-ħafna politikanti b'kull rispett li job tal-lum. Raġel li nemmen li ħalla legacy patrimonju ta' unur warah. U nixtieq ngħid minn hawn lill-familja kollha ta' Silvio Parnis nitolbu għalikom il-grazzi tal-mulej tinsel fuqkom, jiċċirkundakom bil-mħabba u bil-ħnina u bil-għena
u kunu għafu li l-familja ta' River of Love tħobkom u txilkom il-ġid. U grazzi għal-ħajja ta' Silvia Parnis. Alleluja. Amen. Għed nejdilkom għed insemmi lilu għax waqt li għadni kif ktibtu artiklu fuqu, pero kollu għaraġel li inħas li talaq. Għamel differenza fil-ħajja tiegħu. Issejna jekkaw xi ħadd jgħid li int ma tafx kellu għasin nkun naf. Għarla dar-raġel użaħ u għamel il-ġid. Amen, ningrazzaw il-mulej li Alla silfu lil-Maltin u lil-Lawċin għal perjodu ta' żmien u żgur li ħalla patrimonju ta' ġid warajja. Grazzi Ġesu. Dak huwa raġel li jisħoqlu jissejjaħ onorevoli. Għax kien onorabli. Mhux kollha jsejħu onorevoli jisħoqilhom ta' għax mhux kollha onorabli. Insejjaħ onorevoli li min hu onorabli. Biss, l-oħrajn jgħidulhom Mr. u Mrs. Amen. All right, alleluja. Qed nitkellmu kif li d-deċiżjonijiet li llum ħadamel jiena u int illum ħajjaffettwaw u ħajolteraw jekk hux ħajkolli sena ta' suċċess jew sena oħra and business as usual. How many of you want business as usual? No, I want business as absolutely unusual. Unusual. U nemmen li aħna deħlin f'staġun u tiġa tħallna fi żmien ta' unusualities. Amen. Ħanirikom għaliex nemmen di, apparti li smajt xi anke messaġġi profetiċi, però ilu jbaqbaq f'qalbi ħafna din il-kelma. Jista' Alla tal-eżerċiti jalaq widnejh għall-karba u għat-talb u għas-sawm tal-poplu tiegħu li tisir madwar id-dinja kollu. Jista' Alla jalaq għajnejh u jalaq widnejh. U aħna mmorru qudiemhom maħna tlabnej kedma mill-xejn. Jista' Alla jalaq widnejh. Mela ħa ngħidilkom quddiem Malta għawlex. Alla mhux ħajlaq widnejh u qed jiftaħ għajnejh u widnejh beraħ u l-qawwa tal-mulej ħad tinżel fuq din il-pajjiż f'isem Ġesu Kristu. Halleluja! Amen. Ara ma taħsbux li Alla mhux qed jisma' u Alla mhux qed jara. Amen. Isimgħu Ġoswe kapitlu 1. Halleluja. L-Ispirtu tal-mulej edaw. Vers 8. Għax din hija waħda mill-deċiżjonijiet li jiena u inti rridu nagħmlu din il-ġsena. This is one of the decisions. I want all of the English speaking, I want to hear you I want you to make sure that you are hearing what I'm saying. Get headphones quickly. Both of you. Do you want to have a successful year in this life? In this year? In this season? Amen. Ħanajdilkom, success does not come by chance or coincidence. Is-suċċess ma jsirx kombinazzjoni ta' is-suċċess trid taħdem għalih. Imma ħanejda mod ieħor, is-suċċess trid tippożizzjona ruħek għalih. Amen? Halleluja. Thank you, Lord. Fil-ktib ta' Ġoswe, kapitlu 1, vers 8, araw din iskrittura li ħafna minnkom għandha tkun mitħla tajjeb, tkunu mitħla tajba magħhom. Ma jitbiet qatt il-ktib ta' din il-liġi minn fommok u aħseb fuqu lejl u nar biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih. U hekk tirnexxi familek u jkollok ir-risq biex f'kull ma tagħmel ikollok ir-risq suċċess. Mhux dan il-kmand tiegħi għamel il-ħila, għamel il-kuraġġ u qawwi qalbek. Tibżax u titħawwaġġ għax il-mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Halleluja. Kull fejn tmur. Alla jridek li inti kollok is-suċċess. Li jirnexxilek f'kull ma tagħmel. Tgħid li ma jien għandi xogħol sekolari. Inti għandek missjoni fid-dinja sekolari.
Amen. U Alla għażel il-boss li għandek bħalissa biex iħallsek minnu. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek kull ma tagħmel għamlu għall-mulej. Amen. Il-boss tiegħek irringrazzja Alla għalih, għadi urih rispett, aħdem kun l-aħjar fost il-ħaddiema ta' xogħolok, u il-boss mhux dak li ħallsek. Alla għażel il-boss huwa il-pipeline u Alla jbierkek mill-boss. Alleluja, grazzi Ġesu. Mela number 1, jekk inħarsu din l-Iskrittura, ismawni aħwa. Morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu, naf li għettilkom biex morru fi ktib ta' Salmi u ta' Daniel, ħamorru ukoll. Morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 15. Jina u inti, aħna msejħin biex ikonna s-suċess. Martin, Alla jridek li inti ikollok is-suċess f'kull ma tagħmel, brother. F'kull ma tagħmel. Anke jekk xi ħadd qallek inti qatt ma ħajrnexxielek dik hija gidba minn ġemel l-infern u nkissirha minn fuq ħajtek f'isem Ġesu Kristu. Iva ħajrnexxielek jgħid il-Mulej Martin. Avolja xi ħadd qallek int mu ħajrnexxielek f'xejn u qatt ma ħadd iħu rruħ. Illum tispiċċa dik is-saħħa minn fuq ħajtek f'isem Ġesu Kristu. In Jesus name. Le, il-passat għadda. Il-passat għadda. Mhux il-bniedem jikkwalifikak imma il-mulej jikkwalifikak. Hallelujah. Thank you Jesus. Mhux il-bniedem jikkwalifikak. Imma Alla jikkwalifikak. Il-bniedem ma jista' jagħtik xejn. U dak li l-bniedem jipprova jiġi biex joħodlok ma jistax jittoħodlok minnek. Għax dak li Alla jtik ma joħodulek l-ebda bniedem. Alleluja. Amen, brother. Amen, sister. ħarsu li xuxin jgħidlu dan jgħid għalik. Nitsimgħu lejn. Insimgħuha sewa. Kulħadd jgħid warajja jiena id-destinat għas-suċċess. Jiena id-destinat biex ikolli il-ġid u jirnexxili f'kull ma nagħmel f'isem Ġesu Kristu. Halleluja! U jekk id-demonju qed jipprova joqqaf xi pjan kontra tiegħu, tiegħi jew tiegħek, let it be known f'isem Ġesu Kristu li l-ak id-demonju jipprova jġib kontra tiegħek ħajservi biex Alla jollik iktar għall-glorja. Halleluja! Għax ma jista' jagħmel xejn l-għadu li Alla ma jafx diġà minn qabel fuqu u ħajdawru għall-ġid tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja! F'din is-sena l-Ispirtu tal-Mulej qed jgħid dal-kliem. Neħħi kull limiti. Remove all limitness. No limits. In Jesus' name. Fissem Ġesu Kristu. In Jesus' name. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. I hear in my spirit, I am giving my church new clothes to wear. Jiena tnagħti l-Knisja tiegħi il-bis ġdid biex jilbsu. New clothes. New clothes. New clothes. New clothes. And I am the designer of those clothes, says the Spirit of the Lord. Jien qed nagħti il-biżġdid lill-Knisja tiegħi jgħid il-Mulej. U jien id-diżinjatur ta' dawk il-ħwejjeġ. Halleluja. Mhux il-bniedem li jlibsek, huwa Alla li jlibsek. Thank you, Holy Spirit. Verse
7 ta' vers ta' Ġvanni 15. Jekk tibqgħu fija u kliema jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu. Bosta Kristjani, predikaturi, dil-iskrittura qatt ma ntaqgħu magħhom. Jekk tibqgħu fija. Waħda mill-affarijiet li fl-ispirtu tiegħi ħassejt il-mulej poġġili din l-aħħar ġimgħa ta' bejn l-aħħar tas-sena u l-bidu ta' din is-sena hija din hija sena of the abiding. This is the year of the abiding. Do you understand? Issa saħu ħanidkom ħaġa. Mhix xi ħaġa ġdida għal ħafna minnkom, imma jien taf x'nagħmel minn filosofija nisma' preaches, jekk qed innaddaf, jekk qed ninħasel, jekk qed niekol, jien kontinwament niġi xxawerjat bil-preaching, il-kelma qaddisa għaddejja. Kant ta' tifħir u adorazzjoni. Nitlab fl-ispirtu. Nitkellem fuq Kristu kontinwament. Mhix xi ħaġa li qed nagħmel issa di, imma ħassir iktar. Din hija s-sena of the abiding. One of the things that the Lord is speaking, not the only thing, waħda mill-affarijiet li mulejt jgħid dan il-ġimgħa sena, hija din hija s-sena ta' li inti tammar fil-preżenza tiegħu. Fil-preżenza tiegħu. Many people have never experienced the presence of God. Fi 17 ta' Deċembru kelli profesija u rilaxxajta hawnhekk għadha ma ħarġitx fuq l-internet, imma waħda milli qed niftakar issa qed din is-sena nies li qatt ma nsassew il-preżenza tal-Alla ħajibdew iħossu l-preżenza tal-Alla. Mbagħad narrijilkom. This is the year of the abiding. Abiding. It's not the only thing, mhix l-unika ħaġa, it's one of them. Issa. Da kollu biex jippożizzjonak għas-suċċess, biex jirnexxilek f'kollox. Ħanilkom, per eżempju, jiena ta' spiss nisma' preachers, per eżempju, anka persuna partikolari li sfortunatament mhux inħobb nisma' l-preaching tiegħu imma nisma' x'jgħid jew x'ġieli x'qal. Ma nafx għaliex li lill-Alla meta jqabblu l-Kristjaneżmu tagħhom ma jqabbluhx mal-Bibja jew ma' Ġesu. Il-Kristjaneżmu tiegħu tiegħek għandu jiġbaħ ta' Ġesu taħja. U fejn inti għadek mal-ħaġ dan il-livell, la twaħħal fil-mami, la fil-nanna, la fil-papa, la fil-isqof, la fil-pastor, waħħal fik. Il-Kristjaneżmu tiegħi irid jiġbaħ lil ta' Ġesu. La tar-raġel laqqas tal-mara, lil ta' Ġesu. Ħanejlkom għaliex qed ngħidu dak li fuq li ma ħsieb għaddej bħalissa. Għaliex nisma' preachers jgħidu għax aħna nemmnu li it-talim tal-Kalvinizmu. Dik il-problema. Min qallek biex toqgħod timxi fuq Kalvinizmu? Għax jiena nimxi fuq il-talim ta' Arjanizmu. Dik il-problema tiegħek min qallek biex timxi fuq l-Arjanizmu. Għax jiena nimxi fuq il-denominazzjoni tal-Pentekostali. Dik il-problema tiegħek min qallek. Għax jiena nimxi fuq id-denominazzjoni tal-Battisti. Dik hija l-problema tiegħek min qallek. Inti suppost timxi l-ideal, il-forma li inti suppost tittifforma hija Kristu Ġesu. U fej ma tixbaħx il-Kristu Ġesu, you're missing it. As simple as that. Qed timmissja. Allura ħafna Kristjani, ħafna nies fid-dinja għadhom qatt ma raw Kristjaneżmu. Raw Kattoliċiżmu, Protestantizmu, Evanġelikaliżmu, Pentekostaliżmu, Karismatikiżmu, whatever. L-iżmu l-skolla. Barra il-Kristmu. Għaliex ħafna Kristjani ma kinux disponibbli biex jirreflettu il-Ġesu Kristu li huma suppost jgħidu suppost jixbħu. Għattef moħħa.
Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu. Mela t-tieni ħaġa. Number one, il-kelma talla trid tkun kompletament, kontinwament, bla waqfin fija. Jiena nħobb ngħid dal-ħsieb. Imla lilek innifsek bil-kelma talla biex meta tiġi mafus Alla jitkellem minnek. Fill yourself with the word of God so that when you are squeezed, God will speak through you. Kull jum trid tikol il-kelba. U jekk inti tiġi tgħidli u mhux tiġi qarajt tal-Bibja ngħidlek għadek laqqas bdejt la għadek taħseb hekk. Taf kemm intaqa' ma' xi wħud jgħidu li kemm darba qarajt tal-Bibja da. Ninduna. Tidher. U mhux qed ngħid biss għal xi insara, qed nitkellem inkluż anke evanġeliċi. X'jiġifieri qrajt il-Bibja? Dik suppost l-ikla tiegħek ta' filgħoda ta' f'nofsinhar ta' filgħaxija u ta' snacks in between. Jiġifieri ħanejlkom aħwa, Ġesu kien mimli bil-kelma għax kien il-kelma. Jekk jiena u inti ħankunu bħal Ġesu rridu nkunu mimlin bil-kelma, bil-fors. Issa, u rridu nkunu din hija issa t-tieni ċavetta tas-suċċess għal din is-sena u għall-kumplament. Mela il-mulej għalinna fi ktib ta' Ġożwe kapitlu 1 minn vers 8 kif ikonna suċċess li aħna ma nħallux din il-kelma titlaq minn quddiem għajnejna, minn fomna, minn ħsibietna, minn qalbna. Il-kelma. It-tieni ibqgħu fija. X'jiġifieri ibqa' fija. Ħansasikom mistoqsija. Ġesu jrid jorina ħafna affarijiet, ftit affarijiet, jew kollox. Ara xejn Ġesu, Ġon 15. Hawnhekk vers 7 jgħidlek jekk tibqgħu fija, xi tfisser, u kliemi jibqa' fikom, jitolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din il-glorja tal-Missier li intom tagħmlu ħafna fratt u tkunu dixxipli tiegħi. Kif ħabni missieri hekk ħabbejkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Issa, vers 14. Intom ħbibi. Illum għadni kif rajt testimonjanza ta' xi ħadd li kellu viżitazzjoni mill-mulej u l-mulej ħadu il-ġenna u ħadu quddiem l-anġli talla li jiggwardjaw jipproteġġu l-ġenna. U huma tila quddiem il-ġenna, daw l-anġli kbar kollha daru ħarsu lejh daqqa. U qalulu x'għandna hawn, x'għandna hawn. What have we got here? U semaw vuċi jgħidlek mis-sema. A friend of the king. A friend of the king is here. Jekk inti vera mwiled miġdi, the angels may not know you, but the God of all the angels call you my friend. Hallelujah. U araw kif hija skritturali. Intom ħbibi jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Biex intom il-qaddejja tiegħi għal dawk li forsi ġieli smajtuni ngħidem, ma dawk li forsi ma tafux. Il-kelma ħbieb fil-ludi ma jfissirx għaw ras, jew bro, għaw ħabib. Fisser jiġifieri dak kollu li huwa tiegħi huwa tiegħek. Għax hemm covenant patt tad-dem bejnietna. Għamlu l-kors blood covenant. It's powerful. Dan il-kunċett ħafna mill-Kristjani ma jxammuhx. Bdiqa ngħidilkom ħafna mill-predikaturi dan il-kunċett qatt ma xammejh.
Intom ħbibi jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Ma nsejħilkom x'aktar għaddejja. Ara kif l-esperjenza da dan ir-raġel li miet, mhux miet ġewwa mulej oreħ viżjoni ħadu fis-sema biex joreħ ċertu affarijiet huwa u dieħel l-anġeli li gwardjaw madwar is-sema u madwar il-ġenna. Qalu dan minnu. X'għandna u nsema leħen jgħid dan huwa ħabib tar-Re. Ma nsejħilkomx aktar għaddejja. Għax il-għaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Il-għaddej ma jafx jagħmel sidu. Seħħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt kollox, kull ma smajt, mingħand missieri, jiena għarraftulkom. Dak kollu li jaf Kristu, l-ħbib tiegħu irrid jarafulhom. Hija fir-rida tiegħu li inti ma timxix fid-dlam, imma timxi fid-dawl tal-arfin ta' Kristu Ġesu. Mhux biss li ssir tafu, imma ssir taf dak kollu li inti għandek bżonn issir taf fil-ħajja tiegħek. U ma tgħix fid-dlam. Importanti tkun taf minnu żewġek u minnu martek. U dak mhux nitkellem għal minnu ma tiġi miż-żewġin, għal dak li qed jiddejtaw. Għal dak li huma miż-żewġin, ir-raġel u mara tiegħek huma dak li huma poġġini ħdejtek huma ovvjament miż-żewġin. Nitkellem għal dawk li huma f'dejti, għal dawk li huma rajjes, għal dawk li huma singli qed ifittxu l-mara u raġel ta' ħajthom. Alla jridek tkun taf minni martek u minni żewġek. Mhux just guesswork, għax għadna noħorġu fl-imkien ta' għadna maħni żgur jekk sa nafsi. Inti minn tiżgur jew Alla minn tiżgur. Alla jaf li jekk xi li waħda l-mara tiegħek. Allora suppost inti kol taf għax u għallek li jixtieq kun taf. Xogħol. Viżjoni li Alla għandu għalik, iridek kun taf. X'għandu preparat Alla għalik. Iridek kun taf. Għaliex Alla ma jridekx tgħix ħajja ta' guesswork. Alla jridek jgħix ħajja li jiena naf x'għandu Alla għalija. Għanilkom aħwa, il-ħajja qasira, ta' anke jekk tgħix 100 sena. M'għandekx ħafna ċans toqgħod tiggessja l-ewwel. Apparti ċertu affarijiet tabli tagħmilhom jiġri tispiċċa toqgħod tkarkar burxma ta' konsegwenzi warahom. Mela, araw ħanerġgħu naqrawha. Mhux intom, mela, vers ma se jinħilkomx aktar għaddejja, għax il-għaddej ma jafx x'jagħmel sejdu. Se jaħtilkom ħbieb, għaliex kull ma smajt minant missieri jien għarraftulkom. Kulħadd jgħid warajja. Abba missier. Inti tridni nkun naf. Biċ-ċertezza. X'għandek ippjanajt għal ħajti. U inti trid tarrafuli. U jien nippożizzjona lil innifsi biex dak li għandek għalija jien nwettqu u ma naħlix ħini fuq din l-art. Ftakar Ġesu jgħidilna li aħna għandna nimitaw lilu sewwa. Ġesu kien jaf xi jrid minn għandu l-Missier. Għalhekk ġieli semmejta di waqt li nemmen fil-ħajja twila u Alla għandu ħajja twila għalina. Hekk wedna kemm minn darba fil-Bibja fis-Salmi wieħed id-desin. Però l-iktar ħaġa importanti mhux li tgħix ħajja twila fiżika, imma li inti tkun twettaqt il-pjan tal-Alla f'ħajtek. Kristu tant kien right on target li l-pjan kollu ta' ħajtu wettqu fi kliżnin. Jaħasra kemm kien żgħir. Jaħasra dak li mit kbir u qatt ma wattaq il-pjan tal-Alla. Issa nirringrazzja l-Alla għal ħajja twila. U jekk tixtieq tgħix ħajja twila, Alla jtik ħajja twila. B'amor twil jien nimliħ, with long life I will satisfy him. Sakemm inti sodisfatt, kompliex. Once inti sodisfatt u wattaqt il-pjan, mela jgħidlu mulej x'inti tinstazin. Mistenġi għax issa sodisfatt. Mhux hekk tgħid il-Bibja. Are you satisfied yet? Are you satisfied yet? That's right. Għaliex?
Ħalli tmur id-disko iktar? Biex tmur tuħu il-bar iktar? Le, għaliex għasem iktar li irrid nwettaq li Alla għandu l-pjana għalija fuq din l-art nwettaq f'isem Ġesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Gloria al-mulej. Issa morru fi ktib żewġ skritturi li kont sa norikom il-bidu ħanorikom issa. Fil-ktib tas-Salmi 25. Mela kulħadd jgħid jien ħanwetta il-pjan tal-Alla f'ħajti u f'din is-sena u snin li ġejjin ħajkolli suċċess f'kollox u f'kull ma nagħmel jekk one inżomm il-kelma tal-Alla kontinwament f'qalbi. Il-kelma tal-Alla kontinwament tammar fija. Amen? Ejja nimmaġinaw il-kelma tal-Alla hija bħal żejt li l-Iskrittura tista' tgħidek. Immaġinaw aqbad borża żejt u tfaħħa fil-baħar. X'jiġri dik il-borża żejt? Itla' fan wiċċ. Il-bniedem li huwa mimli bil-kelma tal-Alla, kelma tal-ħajja, kelma tan-nifs. Tafsu kemm min jafsu, xorta jitla' fil-wiċċ. Gloria al-mulej u l-kbir għadu ġej. Psalm 25. Issa di bil-Malti sabiħa ma bil-Ingliż ħafna nisbaħ, ma ħanaqrawa bil-Malti l-ewwel. Midħla l-mulej ma dawk li jibżaw minnu. Lilhom jarraf il-patt tiegħu. Ħana qraħilkom bl-Ingliż. Psalm 25:14. 14. The secret of the Lord, ismawni, Alla irid jirrevela is-sigriti tiegħu miegħek. Anzi, fl-Iskrittura tgħidlek fl-ewwel Ġwanni kapitlu 2, jgħidlek is-sigriti tiegħu l-affarijiet li huma moħbija huma ħallihom moħbija mid-dinja mirid jirrevelhom lilek. Amen. Amen. So the secrets that in 1 Corinthians chapter 2, the Bible says that the things of the Spirit of the Lord, they have been hidden from the world, but they have been revealed to His children. Amen. They're available for revelation, I should say. They're available to be revealed. Huma disposti biex ikunu rivelati, imma enti number one li tkollok il-kelma tal-Alla kontinwament tagħmar fik. Mela Alla għandu sigriti. Jisi, Alla tiġa jaf xem f'din is-sena għalija u għalik. Fl-istaġun ta' wara, fis-sena ta' wara, Alla tiġa jaf. U Alla jridek tkun ta'. Alla jrid tkun ta'. Infatti niftakar, tantu vera dan, m'hemm bżonn tkun xi profeta biex tkun ta' fil-futur. Kun ta' fil-kelma, il-qalb tal-Alla, u tqatta' ħimejhom. Niftakar darba meta kont mistieden fuq xarabank. U niftakar kienu għamlu program jgħid fuq il-YouTube, tistgħu tara, u kienu qalu li ejja ħanamlu lek intervista u mhux l-ewwel darba kont nispiċċa mmuġġa xi programm u jipprovaw jikkornerjawni jew xarabank jew xi programm ieħor u jsaqsuni xi ħaġa li ma kontx ippreparat għaliha. U niftakar qalu li hekk biss ħansaqsuk hekk u hekk. U fl-ispirtu tiegħi tlabt il-mulej u l-mulej urini li jkun hemm xi ħadd li ħajsaqsini mistoqsija partikolari biex jipprova jonżobni. Din il-wonderful dan it-testimonianza qiegħda ħajja fuq il-YouTube. Grazzi Ġesu. U niftakar xi ħadd kien għamel l-udjenza u saqsini mistoqsija li jiena kont diġà lesta liha. Huma ma lestewniex għaliha.
Imma Alla minn qabel orini x'kien ġej. Ippreparani x'kien ġej minn qabel. U bħalma jgħidu bil-Ingliż, bosta kienu qalu li, Brother Gordon, you owned him. Ġieli taf say owned him? Amma għaliex? Għaliex il-mulej is-sigriti tal-għadu kontra tiegħek jafhom ukoll, taf. Isma' id-demonju jinżel kemm jinżel taħt l-art, Alla xorta tjara kollox ċar. Jekk hemm xi ħadd qed jipprova jagħmel xi tip ta' magħmul jew xi saħta kontra tiegħek Alla kollox qed jara. Halleluja, m'hemm xejn moħħmi quddiem Alla. Halleluja, m'hemm xejn moħħmi quddiem Alla, jekk hemm xi ħadd qed jipprova bl-Ingliż to set you up, m'hemm xejn moħħmi Alla ħajjippreparak. Alla ħajjippreparak. Kulħadd jgħidha Alla qed jippreparani biex xejn ma joħodni b'xi tip ta' sorpriża. Grazzi mulej li inti tirrevelali is-segreti moħbija. Minix ħanejx bil-kombinazzjonijiet. Ħanejx ippreparat għal dak li ġej. Halleluja. U s-sorpriża minn flok noħodha jien, joħodha l-għadu. Hallelujah. I serve the God who knows all secret. So be careful what you do in the hidden, because he will tell me. Għot attenx ti prova tamel bil-moħbi, għax Alla li jara kollox fil-moħbi, ħajwarini xed tamel fil-moħbi. Niftakar darba ħabib tijaj, mux ħabib tijaj, brother partikolari. Niftakar għetlu għot attent, brother, għetlu għax hemm xi ħaġa li tissir li għandik twissija għot attent. Niftakar, li għalli xejta, li kollox xele, badna men xejta barra minn hawn. Itini ħolma l-mulej, u jorini fil-ħolma li dan il-lazis proxmu, et ikollu xaqsam ma din il-mara, u ħajtaqqala u tajtu twissija. Etlu brade, nkalila dattela. Etlu għod attenta xintom metħawdu u ħajkolkom baby. U ħajkolkom baby girl, għet nilkom u koll il-ġenru. Jaddu kleċu. Tiġi dej li pastor t'ila ta' how come I'm not surprised? U t-nejlex ħajkollok baby girl. Wara dessa xur kallak baby girl. Oħra, kopja oħra. Kopja. Niftakar kopja, qed jiġu l-knisja għadhom ġodda fil-Bulej u out of the blues kompletament. Immurejt jinu ħolma u nara qed tissawwat minnu. Tisawwata. U immur ngħidilha sister, ngħidilha inti da tisawtek. Għalt li le. Wara xi xar ma jibqgħux flimkien, ma tiġi dejli poster, ma tisaqsejtni kienet isawwatni ma bżajt ngħidlek. Kienet jabbuża u jbenġilha. Ta' biex intikom eżempji, daw affarijiet żgħar ma affarijiet ħafna oħrajn. Kif Alla jirrevela s-sigriti tiegħu il-qaddejja tiegħu. Dik qiegħda fil-ktieb ta' Amos kapitlu 3 vers 7 u 9. Jekk inti, number one, jekk int għaddej tiegħu, li inti diġà Alla, aħsab wara fit-testament tal-ħabib, fit-testament tal-ġdid, ħabib tiegħu. Ħabib tiegħu. Issa Ġesu qal li l-ħabib tiegħi jiena ma nżomm xejn mill-jorin emissieri. Alla l-missier laqqas jista' jgħidu sigrit il-Ġesu li ma jmux jikxfu. Għaliex? Imma mhux ma' kulħadd ta'. One, nerġgħu nirrepetu point one. Nies mimlijin bil-kelma. Ħalli nagħmel A1A u 1B. Nies ta' patt. Number one u qabel kollox. Dik qabel kollox. Nies ta' patt. Ġifieri huma mwilda mill-ġdid u għandhom patt balla fi Kristu. Dik one. 1B. Nies mhux għax qallu jiena qed talba ta' salvazzjoni biss.
jew nesina nħobb il-Ġesu jew nħobb il-bambin. Tajjeb li tħobb il-Ġesu, ma mhux tajjeb li toqgħod bennen il-bambin. Imma nies li huma milin bil-kelma, dik wan bi. Issa t-tielet ħaġa, issa din it-tielet ħaġa. Alla juri n-nies mhux biss li huma mwilda minn ġdid, għandhom patt u mumlija bil-kelma, għax naf nies billi ritornot li jafu l-Bibja imma m'għandhomx qatra intimità mal-Alla. Jien naf Kristjani aħwa li ħdej fost Kristjani oħrajn qabli jafu ħafna l-Bibja. Imma tismagħhom jitkellmu, iniktuk u jtaqluk. Kif jista' jkun dat jitkellem bil-Bibja u qed nitqal waqt li jitkellem. Mhux għax qed jippridka xi messaġġ tal-biża tal-Alla taw, xi kultant għandna bżonn nisimgħuh. Le, hemm xi ħaġa mhix tajba. Dak il-Bibja vera, imma xi ħaġa mhix qiegħda sew. Hemm xi intimità. Isma'wni ħaġa. Waħda mill-problemi fil-Knisja ġenerali mhijiex għax ħafna mexxejja ma jafux id-dottrina, imma għax ħafna qatt ma baqgħu ħin mal-mulej jisimgħu t-taħbita tal-qalb tal-Messier. The division in the church is not because there is different doctrines, but it's because there are different fathers. X'jiġifieri? And there are two fathers, God the Father and Satan. Jesus calls Satan father of lies. Two different fathers. Ġesu jisejjaħ il-Satana missier, Ġwanni 8:44. Missier tal-kideb. Jista' jkun inti tkun taf il-Bibja imma qalbek mimlija valenu. Eżatt, thank you. Il-Farizej kienu jafu l-Bibja, għanzi kienu jiktbuha daw. Ma kellhomx il-printers. Tista' tkun, Ġesu jgħid fi Ġwanni kapitlu 5, vers 39. Intom tafu l-Iskrittura sew u dejjem tqalbu fiha u tfittxu. Imma kif jista' jkun tafu l-Bibja u li intom sarfuni? Mela sinifti. Hawn nies li jafu l-Bibja, però ma jafux l-awtur tal-Bibja. Għax jitkollok il-qalb tal-Missier. L-ebda bniedem li jaf il-Bibja li għandu qalb tal-Missier jattakka l-pastor, jew jattakka l-ministru, jew jattakka l-evangelist, jew jattakka l-Knisja, jew jattakka l-ħuħu l-oħtu fi Kristaw. Taf id-dottrina imma ma tafx l-Alla. Let me assure you, Satana jaf id-dottrina kristjana iktar minn kull teologu. Kieku Alla jtin il-permess, teġ kemm insemmi ismijiet li jafu d-dottrina, ma jafux qalb il-Missier. Jekk inti tara brader jattakka brader ieħor għandha tniktek, għandha tweġġek. Help us, Lord. Anyway, mela 1, persuna ta' patt mwilet miġdid. 2, titkun mimli bil-kelma. 3, u fuq 3 għatoqod il-borma. Tkun persuna ta' intimità. Intimità ma' Kristu. Intimità ma' Alla. Tixxenna għal-mulej. Kollok ġuħa l-Alla. Tin il-ġuħa lik mulej. Ħanejdilkom aħwa. Ħadd minnkom, inklus jien, mintom kapaċi tixxenqu għal-mulej bis-saħħa tiegħek. Hija don u grazzja li Alla jtik jekk inti titlobilu. Mulej tin il-ġuħa lik. Tin il-ġuħa lik mulej. Tin il-ġuħa lik. Tin qalb lik. Give me a heart after you, God.
Għaliex? X'jekk nagħmel dawn l-affarijiet. Ġesu qal, m'hemm xejn lill-missierini li ma narjulekx. You see, listen, God does not want to show you things to puff you up, but to build you up. And he doesn't want to show you things so that you attack your brother and sister, but to build the church. U Alla ma rridx jorik xi sigrit biex inti tmur tattakka lil ħuk u l-oħtak bijhom, imma jorik sigriti biex inti tibni l-Knisja ta' Kristu, l-ġisem ta' Kristu li għażiża għalih. Taf kemm inti maħbubin? Taf kemm inti maħbuba? Napprezza li t-tejti fa' sister. Imma ma tafx biżejjed. Bħali ta' wkoll. Naf li jħobni. Imma le ma nafux kemm jħobna. Għax wies jħobbok. U grazzi mulej li taf li jħobbok u għandek kun taf. Ma tanti jħobbok. Tanti jħobb il-poplu tiegħu Ġesu. Li ħajġi mill-ġenna għalik. Anke jekk tmut qabel fis-sens qabel ma jiġi rebċerta. ħafna minn nies taf xejn jgħidu ġi Ġesu għalik. Men joqgħod joħroġ mill-ġenna biex jiġi għalija. U għamel poddament mal-Prim Ministru ra jiġix għalik. Jibatlek xi seħħara segretarja. Kemm nagħtu valur aħna? Kemm nagħtu valur lil nies u personaġġi fil-ħajja li lilek laqqas għandhom qatt rispett lejk. U l-Kristu Ġesu li tanti ħobbu kumitu ġarra d-demu għalik. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Amen aħwa, ħana rikom xi ħaġa l-aħħar mela xrajna fis-Salmi 25. Is-sigriti tal-mulej u jorihom lil dawk li għandhom il-biża' tiegħu ġifieri li jżommuh fi stimolja. Meta jiena ngħid Alla huwa l-ewwel vera huwa l-ewwel ta' mhux biċċaj. Inqum fil-għodu nirringrazzja lill-mulej. Ħanikol nirringrazzja lill-mulej. Qegħdin qatta ħin ma' wliedi mal-familja nirringrazzja lill-mulej. Kontinwament Kristu l-ewwel f'kull ma nagħmel. Għal dawk jaħsbuni jiena brainwashjat, neħħu l-kull dubju, hekk jien. Imma nirpreferi nkun brainwashed milli brain dead. Għax I've been washed by the blood of Jesus. Not just my brain, my soul, my spirit, my body, everything has been washed. Hallelujah. Hallelujah. Amen. He will show them. He will reveal to them His covenant. U jorihom u jirrevelalhom il-patt tagħhom. Morru fil-ktib ta' Daniel u nitolbu u nifqu wow. Lesti l-inqa mużika maestro. Alleluja. Daniel. Jisina ħanidilkom l-iskrittura tajt li għal Alla m'hemm xejn kombinazzjoni. Jiena ma nemmenx fil-kombinazzjoni, I do not live in coincidence. I live in God incidences. Why? Għax fil-ktib tas-Salmi jgħidlek li l-passi tal-bniedem ġust dan huwa ordnat minn Alla. Dal-pass huwa ordnat minn Alla bħalissa. Dal-pass huwa ordnat minn Alla. All the steps of a righteous man, they are ordered by the Lord. Mela kull step li qed nagħmlu diġà Alla ordnah. Issa. Il-bira klula, it-tifel tiegħi x'kien it-tieni għannu ta' janna. Għalli ejja come and watch Superbook with me. And I loved it and I watched it. U kombinazzjoni. Rajna Daniel. Il-video da morru għaraħ kemm sabi. Illa allu kemm kellimni l-mulej minnu men. Fuq l-istess tema. Kemm kellimni minnu. Jekk intom kbar żgħar anzjani, babies, minn kollha. Araw Superbook. I'm telling you. You will learn so much. Italmu tan, bes U tifel għalajn araw Daniel, fil-mkien u raj Daniel. Mbatt wara għattilom għajn naqraw issa fuq il-video ta' Daniel u naqraw il-passagġi ta' Daniel fil-mkien. U rajna Daniel fil-mkien. Imma xi ħaġa spikka, speċjalment fuq dak li nitkellem illum. Fil-ktib ta' Daniel kapitlu 2, morru.
Mela Daniel ikollu din il-ħolma profetika viżjoni li aħna ġili smajna bija, tiftakru da dik l-istatwa kbira, ras ta' deb, chest tal-silver, mbagħad il-qatt u s-saqaj tal-bronz, u mbagħad il-diffit, ma nafx jgħidulhom daw. Tal-ħadid u tal-klej, u xejdulu, tal-foħar. Insomma, u dak kellu del-vizjoni u bid-dera u ritu ma setax jorqod. U bat għadaw kollha tal-astrologija, il-Chaldeans bl-Inglis, astrologers, soothsayers, daw kollha jaqraw il-xorti, u insomma. U għallhom irridkom tinterpretaw l-ħolma. Għallu għajdenna xin il-ħolma. Għallu inti tittejli xin il-ħolma. Sanafdi, xini sanafdi. Ore, għajdenna xin il-ħolma u għahna interpretaw jili. Għallhom le, għaxin kella kif ħankun naf li t-interpreta jili tajjeb. Tista tajli l-dri. Għallhom biex nkun naf żgur li intom vera t-interpretaw jili sewa, inti t-tajli xkienet il-ħolma mbagħad t-interpreta jili. Għax jekk inti tkun taf x'inhi l-ħolma mbagħad żgur ħadd interpreta jili tajjeb. U daw twerru msiegen għax ħadd ma kien jafhom għalhom ħana tolkom kollha raskom. Min hawn ħajbda l-kapuljar. U msew u twerru u nista' nifhimhom. Imma kellu nies talla dan Nebukadnezzar kellu nies talla. Kellu l-Daniel, Shadrach, Meshach u Abednego. Kienu midluka minn Alla. Kienu jispikkaw fost il-poplu kollu. U Daniel sema, u għalejja morru nkellmu lill-re, ħalli neħilsuha aħna u neħilsuha wkoll il-dawk il-qatta li jaħsbu li għandhom xi ħaġa msiken imma ħanaqbżu għalihom ukoll ħalli ma jmutux. Sewwa, u l-re għallu tini ċans ħallina ngħidlek x'kienet il-ħolma. U r-re għallu għandek sada fil-ħodu. U meta jgħidlek għandek fil-ħodu ma tmux torqod żgur. Mur titlu tfittex wiċċ il-mulej. U Daniel ġi qudiem ir-re u qallu dal-klim minn vers 28. Ktib ta' Daniel. Grazzi Ġesu. Daniel li mar infittex wiċċ il-mulej jitlob ma' sħabu mar jara xejt il-mulej. Għax Alla biss jaf daw l-affarijiet. Lebda b'nidem ieħor ma jkun jafu minn Alla jkun jafu. U vers 28 jgħid l-kli. Għarax qallu Daniel. Qallu hemm Alla fis-sema. Alleluja. Li jikxef. Le, mux tikxef il-ħuk il-loħtok. Dik il-skrittura mux għalek edha fi Efesini kapitlu 5, vers 8-11. Lejlek ikxef l-mejja l-ħżiena tijak. U ġibon fid-dawl biex tindem minnu. Anyway. Iżda hemm Alla fis-sema li jikxef l-misteri. U li jarraf is-sultan Nebukadnezzar. X'sejjer jiġri fl-aħħar. Il-ħolma tiegħek u d-deriet ta' moħħok li kellek fuq x'frixek huma dawn. U dik l-iskrittura vera qatitni. Għax hija in line ma dak li Alla jitkellem bħalissa minn fommi. Alla biss jaf. Mhux l-Antikrist, mhux id-demonju, mhux l-dewa tiegħek. U Alla les li jirrevela għalek xem fil-futur tiegħek. Biex inti tkun ippreparat sew. U tkun minn ta' quddiem għal dak li Alla għandu għalik. Għal dak li Alla jrid jagħmel f'dan il-pajjiż. Ħalli s-sorpriża mhux joħodha l-poplu tal-Alla, ma joħodha l-għadu. U dak li ġara hawnhekk. Meta jiena u inti nfittxu wiċċ il-mulej, inqattaw ħin miegħu, inkunu kontinwament fil-preżenza tiegħu, nimtlew bil-kelma tiegħu. Alla jgħidlek m'hemm xejn li inti tixtieq tkun taf li jiena ma norikx. Issa mhux titlob il-pass illa la mulej x'inhu s-sigret tal-pass de? Għax Alla mhux gossip. Jirrikje affarijiet li jiċċirkundaw u jirrikjedu fuqek, mhux fuq ħadd ieħor. Sewwa? Alleluja. Anyway, imma Alla jridek kun inti tittamel dawk l-affarijiet. Kemm minnkom lesti ħajkolkom is-suċċess din is-sena? 1. Imklew bil-kelma tal-Alla. Ersaq lejn mulej.
Xi ħaġa li l-mulej poġġi li fuq qalbi u mulej fuq għani tolbu. Hija di. L-integrità tipproteġik minn ħafna deni, minn ħafna gwaj u minn ħafna uġieħ. Fil-ktib tal-Proverbi 10, jew kapitlu 9 vers 10, tgħidlek dak li jimxi fl-integrità jimxi fis-sigurtà. Eżis aħwa, li semawni, fis-Salt Natalla u ktibta fuq it-testa xi ħadd. Fis-Salt Natalla m'hemmx shortcuts. Imxi fl-integrità. There are no shortcuts in the kingdom of God. That means what God is going to require you to do right now, and you didn't do it, He's not going to tell you, okay, then do next. You're going to have to go back and do this right now, right. You have to do it right. U dit tiġi għal ħafna affarijiet fil-ħajja. Make sure that you do what God requires of you right, so then God will make things right for you. Dak li hemm bżonn minn mis-senaħa tiegħek biex tagħmel affarijiet sewwa, minn naħa tiegħek għamilhom sew. U Alla jagħmel l-affarijiet sew għalik. Imtela bil-kelma. Xenna għal-mulej, għal-preżenza tiegħu, għat-taħim għal-mulej. Tgħid busy. U Alla lest, jurik affarijiet. Is-sigriti li l-għadu forsi qed jikkonġerja kontra tiegħek. Imma mhux biss dawk, imma is-sigriti Alla lest għalik biex inti tidħol fihom u tgawdihom, amen. Amen. U fl-aħħar mill-aħħar, għamel kollox bis-sew. Anke meta ħadd ma jarak, għamel l-affarijiet b'integrità. Kieku jiena naf għandi jinnaf flus fidejja, għandi job fidejja, għandi karozza fidejja, għandi dar fidejja. U naf li ħadd mina mu jarani, xorta nagħmel l-affarijiet sew. Anke ħadd ma jarani. Naf li Alla jarani. U ċert li ħadd ma jaqbadni, jekk nagħmel ġaġa ħażina. Xorta nagħmel l-affarijiet sew. Ftakar il-promozzjoni tiġi mill-mulej. Manka d-demozzjoni. Promotion comes from God. But even demotion comes from God. Do things right. So things will go right for you. In Jesus' name. Kulħat jgħid wara jagħmlu qaddis. Grazzi li qed tippożizzjonani biex ikolli suċċess u kollox imur sew u jkolli risq f'kull ma nagħmel f'dan l-istaġun ġdid, f'din is-sena ġdida fil-ħajja tiegħi. Mule qaddis. Millum il-qoddim irrid nimtela iktar u iktar bil-kelma tiegħek. Nersaq lejk mulej. Nixxenna għalik mulej. U nikber mulej f'intimità miegħek iktar kuljum. U fl-aħħar mill-aħħar, bil-grazzja tiegħek għax nagħti lilek stima fuq kollox u fuq kulħadd, sew fejn jidher u sew fejn ma jidherx. Mulej irrid nagħmel l-affarijiet sew quddiemek. B'integrità. Għax inti dak li ħattini l-promozzjoni u dak li tagħtini int l-ebda bniedem, l-ebda demonju ma jista' jħodli. Għall-glorja tiegħek missier fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Nagħti ċabċiba kbira l-mulej. Halleluja. Kalla jrid il-weekend li ġej konna weekend speċjali. Holiday, kaw xaħat għandek bżon ta' ħajtek il-Kristu. Għandek bżon tagħmel bidu ġdid mal-mulej, tagħmel talba biex bidu ġdid. Amen. Grazzi Ġesu, għaw xaħat tagħmel recommitment mal-mulej. Itolbu mi għajdi talba warajja minn qalbkom. Minnkom fuq YouTube, Facebook, televizjoni. Għajdu talba warajja minn qalbkom. Għajda minn qalbek. Għajdu mulej qaddis. Jina l-lum nibda bidu ġdid. Il-passat għadda. Il-lum fi Ġesu Kristu. Niddikjara. Il-passat tiegħi jieqaf qaww. Millum il-qoddim nibda ħajja ġdida. Ġesu inti s-sit tiegħi, is-salvatur tiegħi u l-mulej tiegħi. Salvani, aħsel li biddem qaddis tiegħek, kisser minn fuq ħajti dak kollu li mhux ġej minnek u għamel minni dak li trid int. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu inti tajti dak kollu li għandi bżonnu iktar. Tajtni l-ikbar ħaġa s-salvazzjoni u l-maħfra ta' d-nubieti. U l-lum permess tal-mewt u l-qawmin tijak minn imwiet jinsalvat. U zani għal-glorja tijak mulej. Bil-lum il-qoddim fi sem Ġesu Kristu. Amen.
Halleluja. Intom kolla ta' YouTube u Facebook u televizjoni, il-paċi ma'kom, nawguralkom il-komplement ta' s-sena mimlija ġdid, u risq, zommu għajnejkom u dimil fuq il-bulej, imtlew bil-kelma talla, u għamil dak kollu li wasaq u dimalla, ħalli Alla jipremjak u għatik il-suċċess u risq f'kull ma tagħmel. Fisem Jesu Kristu, narawkom. Halleluja. Amen, amen, amen. Ejja u